Kien ippubblikat studju ta' riċerka msejjes fuq ħidma ta' sentejn bl-isem Let Me Thrive, studju li jinseġ b'mod dettaljat is-sitwazzjoni tal-foster care f'pajjiżna u li allura għandu lan biex din tkompli titjieb. Minnu riżulta li l-maġġoranza ta' tfal foster care matul l-2015 baqgħu mal-istess foster parents għal aktar minn 3 snin. Fil-fatt, minn 205 tfal foster dis-sena li għaddiet, 193 qatt ma bidlu l-post. Ikkummissjonat mill-Uffiċċju għall-Kummissarju għat-Tfal u mexxi minn Daniela De Bono u Marian Muscata Zoppardi, l-istudju kien ibbażat fuq l-esperjenzi attwali kemm tal-familji u professjonisti u kif ukoll ta' tfal. Tfal li meta kienu intervistati ħassew li l-opinjoni tagħhom qed tingħata widen. Ħaddu gost, qalu tajjeb qed tisimgħu lilna mhux jisimgħu il-kbar biss. Ħaddu gost ħafna li aħna smajna minn għandhom, il-pariri minn għandhom, xi jaħdem, xi tajjeb, xi jista' jaħdem aħjar u x'jista' jsir biex dawn l-affarijiet jaħdmu aħjar. Dak li ħareġ mill-istudju wassal biex il-Kummissarju għat-Tfal Pauline Micheli resqet numru ta' rakkomandazzjonijiet ewlenin fosthom il-permanenza. It-tfal li jispiċċaw għal ħafna snin fil-fostering ma' familji foster, dawna jingħataw il-permanenza. Jiġifieri kemm mal-ġenituri li qegħdin jiffosterjawhom kif ukoll anke it-tfal li jsiru żgħażagħ mbagħad li qegħdin hemmhekk ikollhom aktar stabilità f'ħajjithom u dika rida kulħadd. Proposta oħra hi li għandu jkun hemm foster care speċjalizzat għal tfal fi problemi mal-liġi. Dan jipprovdi soluzzjoni aħjar biex it-tfal jerġgħu jintegraw fis-soċjetà iktar milli jmorru l-ħabs jew Monte Carmeli. Rakkomandazzjoni oħra hija l-open adoption, fid-dawl li ħafna mit-tfal ikunu jridu jkunu jafu ċ-ċirkostanzi tal-familja bioloġika tagħhom. Dan meta fil-preżent tfal fostered li jkunu jridu jagħmlu kuntatt mal-familja bioloġika tagħhom jagħmlu dan taħt supervizjoni. Qegħdin nirrakkomandaw li dawn żewġ familji jingħataw taħriġ, jingħataw għajnuna wkoll biex jersqu iktar flimkien għal ġid tat-tfal infushom. L-għanewlieni ta' dan kollu jibqa' biex tingħata vuċi li tfal u li żgħażagħ li jgħaddu mill-esperjenza ta' foster care. Huma tfal bħal ħaddieħor, tfal li jħobbu jmorru l-iskola għandhom il-ħbieb, iridu daw tfal bħal ħaddieħor, mhux imsiken jew tfal bħal ħaddieħor.